Il-Ministru Ian Borg m'għandux opinjoni dwar l-aħħar rivelazzjonijiet li eżżew lill-Gvern ta' Robert Abela. Fl-aħħar sigħat sar magħruf kif Joseph Muscat, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien u llum konsulent ta' Robert Abela, flimkien mal-eks Ministru Konrad Mizzi li llum hu backbencher tal-Prim Ministru Abela, innegozjaw u ffirmaw deal li bih il-poplu instera aktar minn 7 miljun euro li marru fil-kumpanija 17 Black ta' Jorgen Fenech li kienet se titfa' flus fil-kumpaniji ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Mistoqsi x'jaħseb dwar dak li ġie żvelat dwar din is-serqa miljunarja li nħadmet f'Kastilja, Ian Borg viżibilment skomdu ma rridx iwieġeb u prefera jinħeba wara l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru. Mela Ministru fid-dawl ta' rivelazzjoni ta' dawn l-aħħar sigħat, taħsibx li għandha tittieħed xi azzjoni fil-konfront ta' Konrad Mizzi u ta' Keith Schembri? Fimni min jien biex nitkellem wara l-Prim Ministru, Prim Ministru għamel konferenza tal-aħbarijiet, tkellem u qal dak li kellu xi jgħid. Mistoqsi allura jekk hu wkoll fi kliem Robert Abela u x'diskustat b'dak li ħareġ fl-aħħar sigħat, il-Ministru Ian Borg ħarab milli wieġeb baqa' jinsisti li m'għandux opinjoni minkejja li hu membru fil-kabinett kemm ta' Joseph Muscat u issa f'ta' Robert Abela. Il-Ministru għad diskustat, inti diskustat ukoll? Jiena qed ngħidlek il-Prim Ministru tkellem, jiena Ministru responsabbli minn settur totalment differenti u allura tajjeb illi jitkellem minn għandu li żjed viżibilità. Imqar jekk taqbilx imqar. Jiena qed ngħidlek min jien biex nitkellem wara l-Prim Ministru, jiġifieri. Il-Ministru tal-Kabinett. Kollega tiegħek. Ekku. Inti kont ukoll Ministru fil-Gvern ta' qabel. Kont responsabbli mill-affarijiet Ewropej. Kollega tiegħek. Kont responsabbli mill-affarijiet Ewropej. Kien iċwiereb Net News.